Tnediet l-Istrateġija Nazzjonali tal-Litterizmu għal kulħadd f'Malta u Għawdex 2014-2019. Strateġija bil-għan li tippromovi l-litterizmu fl-etajiet kollha b'enfasi fuq il-bilingwiżmu. Fl-istrateġija nsibu inizjattivi bħal programmi Jaqra Miegħi maħsub għal tfal minn 0 sa 3 snin u l-ġenituri tagħhom, l-ambaxxaturi tal-qari fejn personaġġi popolari jrawmu kultura ta' qari fost it-tfal u l-istudenti, il-promoturi u sħab fil-qari u oħrajn. Din l-istrateġija nħadmet fuq medda ta' sena li involva konsultazzjoni mal-pubbliku kif ukoll mat minn gruppi ta' esperti. Dan biex il-litterizmu jibda jiġi indirizzat sa mill-bidunet tal-ħajja. Il-koordinaturi ta' din l-istrateġija jemnu li l-litterizmu huwa assoċjat mal-inklużjoni soċjali u jsaħħaħ id-demokrazija parteċipattiva. Li jkun iktar ċittadini li jilħqu l-milja tagħhom għax iħossuhom li qed jirrikonoxxu dak li għaddej, dak hu l-litterizmu, qed jarfu dak li għaddej u li jistgħu jipparteċipaw bħala individwi b'mod sħiħ fil-milja tagħhom fis-soċjetà tagħna. Nafu li pajjiżna qiegħed taħt il-medja Ewropea, hekk kif 36% ta' tfal f'pajjiżna jeħtieġu l-għajnuna fil-qari. Dan meta mqabbel ma' 20% fuq livell Ewropew. Il-Ministru Evarist Bartola qal li jrid isir sforz biex inkunu mħarġin sew fil-Malti u l-Ingliż għaliex dawn jiftħu opportunitajiet oħra. Għandna bżonn l-appoġġ tal-ġenituri, għandna bżonn l-appoġġ tas-soċjetà kollha kemm hi. Il-problema li ikonna persuni li ma jafux jikbu jaqraw sew, allura dik teffettwalhom ħażin anke l-livell ta' ħiliet li jkollhom hija problema nazzjonali u biex insolvuha għandna bżonn l-appoġġ nazzjonali.